Hawnhekk il-ħabs ta' Kordin. Din il-kamra tal-forka. Il-kamra tal-mewt. Hawnhekk, fit-28 ta' Novembru 1942, intemmet il-ħajja ta' Żagħżugħ ta' 28 sena. Mgħallab. Mewta ta' Żagħżugħ li daħlet fl-istorja ta' pajjiżna u fl-istorja ta' pajjiż ġar tagħna, l-Italja. Għalihom it-Taljan huwa eroj kbir illi ta' ħajtu għal pajjiżhom. Mewta ta' Żagħżugħ li ġabet magħha kontroversi kbar. Mewta ta' Żagħżugħ bl-isem ta' Carmelo Borg Pisani. Nibdew ir-rakkontana miċ-ċella fil-ħabs ta' Kordin. Fil-jiem ta' qabel mewtu, mal-ħajta din iċ-ċella, Carmelo Borg Pisani naqqax b'du freħ stess xi kliem bit-Taljan. I servi ed i vili non sono graditi a Dio. Ġifieri bil-Malti jfisser li Alla jiċħad ukoll il-filjakki. Borg Pisani kien spija, Borg Pisani kien traditur ta' pajjiżu, jew kien eroj, patriot. Kien traditur ta' dak żmien. Carmelo Borg Pisani għalija u eroj għax ta' ofra ħajtu għal ġid komun. Dan id-dibattitu għadu għaddej sal-ġurnata tal-lum, aktar minn 60 sena wara mewtu. Kieku u żaftit sens komun, ma kienx jitwar fil-Bazla li dar fiha. Minnejt Carmelo traditur, ma jifċi s-sura kif kienet. Dak iż-żmien Malta ma kienx Malta, jara mill-lenti tal-lum, right? Lum, għalih Malta hija stat sovran, dak iż-żmien ma kienx stat sovran, korna taħt gvern militar Ingliż. L-istorja tiegħu donnu mhux magħluqa. Hawnhekk l-Italja. Din it-triq imsemmija għal Carmelo Borg Pisani. Hemm ukoll skejjel msemmin għalih għal Carmelo. Wara mewtu, it-Taljani onoraw lil Borg Pisani bl-aktar midalja prestiġjuża. F'Mejju tal-1943 il-Gvern Taljan taħ l-ogħla ġieħ l-Taljani jistgħu jagħtu la medalja d-oro għal-valor militare. U dik il-medalja sfortunatament baqgħet f'xi kexxun. Ruma. It-Taljani damu ħafna ma saru jafu li Borg Pisani kien ġie mgħallaq. Wara spiċċa tal-gwerra ndunaw li ġie mgħallaq, għalihom it-Taljani hija xi ħaġa ta' mistija. Vergonja. Dan il-magazin Taljan La Tribuna Illustrata. Fih pinġew lil Borg Pisani qed jiġi fuġillat. Ma kinux għadhom jafu li għalquh. Ġibuh fuġillat. Għax il-mezz ta' eżekuzzjoni l-Italja dak iż-żmien kienet fuġilazzjoni. Iż-Żagħżugħ Carmelo Borg Pisani kellu ideal li mhi tagħlih. Kellu ħolma li qatt ma seħħet. Rid li Malta tkun parti mill-Italja. Kien jaħseb li jekk Malta tingħaqad mal-Italja aħna nkunu trattati ugwali waqt li taħt l-Ingliżi u kien jidirlu u sa ċertu punt kellu raġun illi aħna konna taħt l-Ingliżi. F'Malta ta' dak iż-żmien kienu bosta dawk li kienu bl-istess fehma ta' Borg Pisani. Aħna qed nitkellmu fuq kuntest fej kellek Malta prattikament maqsuma fi tnej. Kellek il-pro Taljani u kellek il-pro Brittaniċi. Mela għaliex li l-Borg Pisani kkundannaw ħall-mewt. X'ġara? Kieku kien joqgħod jagħmel dawn l-affarijiet fi żmien meta ma kienx hemm gwerra, kienu jqisu ħta bniedem xi eżaltat u forsi xi troublemaker kien jagħmel xi ġimgħa ħabs xi darba u affarijiet jgħaddu. Kien żmien it-tieni gwerra din hija. Fl-1942 il-gwerra kienet fl-eqel tagħha. Il-bombardamenti fuq Malta ma kienu jaqtgħu xejn. Is-sema ta' April ta' dik is-sena bombardament qawwi jeqret ħafna bil-Belt Valletta. Infatti niftakaret dak wieħed kien qawwi ħafna u m'hemmx li jispiċċa. Wara meta tispiċċa naqra jiena ttawalt minn taħt l-art konna nkunu. U rajt telgħin xi ħadd mill-port. Għattilom mill-għand kun spiċċa, jie noħuġ. Ma kienx spiċċa, kien dredlu ġej attakkieħu.
اللي في الاتاك ويكون في الاتاك ينقرت التياترو ريال كانوا قاعدين يعملوا استراجي من مالتا في 7 ابريل في تجمعات قبل جيو جو وحرفتوا البلد جو التابوستا في 6.5 فلسية في 7 ابريل وبمبرتيو البلد كله لعدوا البلاتس التياترو لوبج دي فرانس اللي سبار الشعر في 15 ابريل تاديك لستسنة مالتا تناتا الجورج كروس القلوبية مورية تحت الاتاك كونتينوي تالاتو في الصيف تال 1942 Malta kienet waslet biex iċċedi. Il-poplu Malti kienet ibgħat il-ġuħ. Jien niftakar li nħares fuq id-dwalja nara mċifrak tal-ħobs għax kien il-ħobs kien jtuna bid-daq. U l-mama mhux tikħoli miskina kienet terfaħha it-tieni biċċa u terfa' Il-papa. Il-vapuri bil-provisti tal-ikel kienu jiġu bombardjati mit-Taljani u l-Ġermaniżi biex ma jaslux Malta. Fil-15 ta' Wissu 1942 f'jum Santa Maria, irnexxilhom jitlu fil-port il-kbir ħames bastimenti bi-provisti tal-ikel u żejt. F'dak li baqa' nfakkar bħala l-konvoj ta' Santa Maria. Il-kas ta' Carmelo Borġ Pisani ġara propju f'dik is-sena kera l-Malta u l-Maltin. Fil-1942, hemmhekk hemm ġrejjat events li spiċċaw bil-martirju ta' Carmelo. Fl-1942, it-Taljani mmexxija minn Benito Mussolini u l-Ġermaniżi taħt Adolf Hitler ridu jinvadu l-gżira tagħna biex jieħduha minn taħt idejn l-Ingliżi. Ippjanaw l-invażjoni għall-bidu ta' Ġunju. Il-fasċisti, il-fasċist, bedej xedajnieh iktar fuq Malta, u xejk. Biex din l-invażjoni jisseħ, it-Taljani kellhom bżonn ħafna informazzjoni fuq Malta. Kellhom bżonn jibgħatu l-ispiji. Ma setawx isibu kif se jagħmlu invażjoni ta' Malta minnar ma jkollhom telf kbir. F'dik il-gwerra, Malta kienet meqjusa pedina importanti ħafna. Kieku għad Malta? Il-Ġermaniżi u l-Italjani kienu jibqgħu jivvanzaw fil-Libja, jibqgħu għaddejjin l-Eġittu, jispiċċaw sal-Indja u jillinkjaw man-Ġepan. Ma kienx ċajt avurrieri. Fiex jidħol il-Malti Carmelo Borġ Pisani f'dan il-pjan tat-Taljani u l-Ġermaniżi. Carmelo Borġ Pisani kien student tal-arti f'Ruba, iżda dejjem kien isegwi dak li kienet jiġri f'Malta. Ma kienx kuntent bil-bombardamenti li kienu qed isiru fuq bosta teżori Maltin. Il-ribella bi kbir għax kienu waqgħu l-Knisja tal-Isla. Il-ribella fid-9 ta' April meta sema illi l-Ġermani żewwu l-bomba fuq il-Knisja tal-Mosta. Carmelo Borġ Pisani Malta kien jara bħala teżor wieħed. Ma għandix għalfejn intilef f'dan il-mod. Artist, student, soldat, spjun, min kien dan Carmelo Borġ Pisani? Huwa twilet fl-10 ta' Awwissu 1914 kienu erba' huma il-Monsinjur ħuh li qed mar l-Amerika, oħtu li ż-żewġet ma kellix tfal u mbagħad huwa. Ġenituri tiegħu missieru bħal nies tal-kottonera kollha, huma kien mill-Isla, kien jaħdem it-tarsna, kellu ġob tajjeb, ħuh sar qassis. Sa minn xkun itu f'Carmelo Borġ Pisani kienet diġà nibtet imħabba għal dak kollu li hu Taljan. Waħda li kienet tiġi minnu meta kont intervistaj, kienet għajt li anke twa kien żgħir, kien qed jieħu pjaċi li paċpaċ bit-Taljani, provi jitkellem bit-Taljani d-dar. Carmelo jidħol fl-iskola Umberto I tal-Belt Valletta. U dinha l-iskola kienet b'xejn, primarja u sekondarja, u barra milli kienet b'xejn u ma jħallsux u laqqas għall-kotba u għall-pitazzi u dan, dan imbagħad fis-sajf kienu joħdu anke vaganzi l-Italja b'xejn. Għad tista' taħseb dan li mħabba li kellu lejn l-Italja u lejn il-lingwa Taljana u lejn il-kultura Taljana imbagħad kompli tissaħħa hu. L-interess ewlieni ta' Carmelo isir l-arti. Xewqtu ili jmur jistudja l-Italja. Japplika l-borża ta' studju. Kien talab biex jingħata borża ta' studju ġewwa Ruma biex imur ovvjament jistudja, però r-risposta li kellu kienet li m'hemm xafejn iktar artisti jew biżejjed artisti hawn Malta. Borġ Pisani ma jaqtax qalbu. U fl-axħar jirnexxilu. Fl-1936, ta' 22 sena, rebaħ scholarship biex imur fl-Akkademja di Belle Arti Ruma
fejn kienu jmorru l-aqwa artisti jistudjaw hemmhekk. Dan Dennis Vella għamel riċerka fuq l-artisti Maltin li studjaw f'Ruma f'dawk iż-żminijiet. Kont mort għamilt ħafna riċerka partikolarment fl-Akkademja di Belle Arti ta' Ruma. Jirrakonta it-triqib sa li Carmelo Borġ Pisani kellu jgħaddi minna sakemm wasal Ruma. M'għaddix mill-eżami biex forsi jerbaħ l-scholarship ħajmur Ruma. Il-gvern Taljan, peress li jintunaw kemm kien jiġbet lejhom, daw kemm kien fedila lihom, taw il-flus xorta waħda. Meta wasal Ruma għamel l-eżami biex jidħol fl-Akkademja u m'għaddix. Għax kien eżami diffiċli ħafna. Għat jissaporti, mar jistudja fl-evening classes tal-iskola tan-nudo, mbagħad biħnina għaddaw daħal, firri kull m'għamel dal ħin kollu jidħol mit-twieqi. 1936. Issa Carmelo Borġ Pisani qiegħed Ruma. Fl-Italja mmexxija mill-gvern faxxista ta' Benito Mussolini. Ma' Borġ Pisani f'Ruma hemm artisti oħra. Kien hemm Antonin Glot, kien hemm Envin Cremona, kien hemm Willy Apap, Wesprit Barthe. U dak qed ngħidlek il-pitturi biss u kull wieħed minnhom huwa meqjus artist formidabbli. U da sab ruħu jaqgħad magħhom. Imma ma kienx tal-kalibru tagħhom. Din Mary Inglot, il-mara tal-artist Anton Inglot. Meta qed tkellimna għandha 98 sena. 98. Dalwaqt imperfett. Meta kienet ċebba Mary kienet titgħallem l-arti ma dak li kellu jsir żewġa. U ma' Carmelo Borġ Pisani. Kuna nistudja l-arti. U jemmi kunt għax mi jawuzi naħbib. U l-karattru tiegħu gustus kien. Kien dejjem lest biex jgħin il-kulħadd. F'dan ir-ritratt jidhru Mary Inglot, żewġa l-artist Anton Inglot li miet ftit wara l-gwerra u Carmelo Borġ Pisani. Mary Inglot irrakonta kif Carmelo kienu riha li hu kellu simpatija lejn l-Italja faxxista ta' Mussolini. Darba waħda ġi kif daħal qalli Mary għandi ħaġa sabiħa qalli. Għandu qed naralu ġurnal magħluq u jrossu miegħu qalli għandi ritratt ta' qalbi. Qatlu xi ritratt ta' xi tfajla naturalment naħseb student. Qed jannaqda jinna miegħu u jgħid aħjar minnu maw. Qatlu x'inhu tlaħlini nara u kixfu naqra. Intu ngħid li kien Mussolini. Tirrakonta kif l-ewwel darba li żewġa u Envin Cremona marru Ruma kien Carmelo Borġ Pisani li ħasbilhom għal kollox. Huwa kien ħasbilhom kollox u prepararhom kollox u għenu biex sabu krilhom. U koll fejjo għodu, kien ta' help kbira għalihom. Il-karattru tiegħu hekk kien, jgħin, min jista' jgħin, jgħin. Dan Manuel Mizzi, dak iż-żmien ukoll kienet jistudja Ruma. Hemmhekk jiltaqa' ma' Borġ Pisani. L-università kellhom parti għall-istudenti illi ma joqogħdux l-Italja. U kont ili sentej hemmhekk il-każa dello studente, u ġi fl-aħħar. Xi l-aħħar xarejn li kont hemm jiena. U niftakar kien veru bniedem hekk magħluq kwiet. Ma kienx wieħed minn dawk li tantu veru li meta smajt imbagħad ta' dak li jagħmel il-veru staġib l-aħħar bniedem fid-dinja li kont inxinu. Kif isir jaf li Carmelo huwa pittur, Manuel jgħidlu biex jagħmilu ritratt. Għatlu għamil ritratt, ma li orrajt. U bqajt il-ġurnata barqa ġurnata wara l-oħra. Wara ħafna qtih il-qalb, ir-ritratt jasal. Qatlu isma', nhar ġimgħa sinsifer, se tagħmiluli dar-ritratt jew le. Alright, alright għamilli. U ferbat ma għamiluli. Dan Manuel Mizzi meta kien għadu żagħżugħ, impitter minn Carmelo Borġ Pisani. U baqa' naturalment xi sema prezzjuża għalija. L-lumlu darba li ħareġ mid-dar effettivament. Tasal is-sena 1940. L-Italja tibda ries għalejn il-gwerra. Fl-Italja, l-istudenti Maltin jitolbuhom il-passaport. Għalulhom tuna l-passaport tagħkom biex turu li intom għadkomx mal-Ingliżi imma sirtu Taljani. Malta dak iż-żmien kienet tal-Ingliżi. Bħal Maltin kollha huwa kellu passaport Ingliż. Borġ Pisani jsir ċittadin Taljan. Din tal-passaport ukoll tispiċċa tintuża kont rieħ fil-ġuri li waslu għal-forka. Meta nqabad,
Dina ġit kontriħ, għallu l-winti għlibti ċittadinanza tijek, meta kien għedbit il-gwerra. Dak kien meqjus bħala tradiment. Anton Ingrott u artisti oħrajn jiġu lura Malta. Ġi u għemvin maħrubi bħalaxħa darba li ġil-Vapur, mitzqallija. Numbat mill-lubdew bil-bombi u daħlu italjani. Borġ Pisani jibqa l-Italja u jissieħef fil-Partit Fasċista. Din it-tessera ta' sħubija. Infatti niftakar kien għallu il-Karmenu għallu Malta jitmorru Malta. U duwa mnekka baħra l-tija għallu. Dina ħadla ma nabbandonax il-familja bitnuqota mnekka. Mhux il-Maltin kollha li baqgħu l-Italja taw il-passaport tagħhom l-Italjani. Kien hemm ħafna li tawhom il-passaport. Ma kien hemm oħrajn li ma tawhomx. Avolja kienu forsi pro-Italjan, forsi. Manuel Mizzi ma kienx ikkonfonda jtijulhom għax kien ċert li l-Italja ser tirbaħ il-gwerra u li l-Maltin kollha kienu se jsiru Taljani. Konvinti li se l-Italja se tirbaħ il-gwerra ma' Ġermanja u allura automatikament jiġi nbiddel il-passaport għax Malta sir parti mill-Italja. Parti, mhux kolonja. All-oħrajn li fl-Italja żammew il-passaport Ingliż kien hemm il-konsegwenzi. Dawk ġew internati l-Italja. Mu batewx ta' għax ħallhom ħafna libertà, ħarġuhom mir-Ruma iva u batuhom qalb il-muntanji u dar infatti waħed minnhom anke spiċċa biex iżżewġ Taljana pereżempju. 10 ta' Ġunju 1940. L-Italja tissieħab mal-Ġermanja fi gwerra kontra Franza u l-Ingilterra. Popolo italiano! Corri alle armi! E dimostra la tua tenacia! Il tuo coraggio! Il tuo valore! Guerra li se tibqa mfakra bħala t-tieni gwerra dinija. Vincere! E vinceremo! Carmelo Borġ Pisani joffri li b'mod volontarju jidħol soldat mal-militar Taljan. Mbagħad faqqet il-gwerra u volontarja li jidħol fil-militar. Iżda jagħmlulu eżami mediku u ma jgħaddix. Borġ Pisani ma jaqtax qalbu. 10 xhur wara jirnexxielu jidħol f'reġiment. F'taqsima mill-mlija artisti bħalu. Xogħolhom hu li jpinġu l-pjanti u x-xeni tal-gwerra. Ingħaqad magħhom, però qatt ma qabad armi. Għawk li doqdu attenti, Carmelo Borġ Pisani qatma qabad armi. Iżda Carmelo Borġ Pisani issa huwa soldat Taljan. Fl-1941 jieħu sehem fl-okkupazzjoni Taljana tal-gżira Greka Korfu. Kien mara għamel żmien anki bħala membru tal-Armata Taljana fl-okkupazzjoni tal-gżira ta' Korfu. Mary Inglot tgħidilna li Borġ Pisani kien jaf li huma kienx ser imut mewta naturali. Kienu qrawlu x-xorti u fuq idejh rawlu mewta differenti. Darba niftakar kien qalli Mer qalli jiena naf kif se nimut, se mut, il-mewta tiegħi tkun differenti minn ta' kulħadd. Qalli għax intaqa' ma' waħda u ratlu idu u qatlu f'idejk għandik immarkat li l-mewt tiegħek tkun differenti minn ta' kulħadd. Tajt qatt immaġina li din il-mew differenti kellha tkun il-forka. Carmelo Borġ Pisani ma kienx l-unika wieħed f'Malta li għadda ġuri akkużat bit-tradiment. Kien hemm 17 minn sħabu illi wara l-gwerra ġabuhom hawnhekk u akkużawhom bit-tradiment u kienet mitluha l-sentenza tal-mew tal-jom ukoll. Manuel Mizzi kien wieħed minnhom. Kif qed taraw, Mizzi għadu ħaj. Mela x'ġara. Nisimaw il-rakkont ta' Manuel Mizzi u nsiru nafu x'ġara minnu u minn sħabu dal-waqt. Dal-waqt naraw kif Carmelo Borġ Pisani ġi Malta jispjuna Taljani. Naraw kif inqabad, kif arfuh, x'qalilhom meta interrogawh,
xqalu xamel qabel qatluħ. Nisimgħu wkoll x'ġara mill-fdalijiet tiegħu li wkoll kienu suġġetti ta' kontroversja. Kien hemm min saħan sitra qal li dawn il-fdalijiet ma jeżistux, għax li l-Karmelo Borġ Pisani mhux vera qatluħ. Mela x'ġara skonda. Għalissa naqtaw kurzita oħra biss. Nafu li Borġ Pisani kien pitter f'xi knisja Maltija. Fejn qiegħda din il-pittura? Ħuh, għalli ħfirlu l-kanonku mbagħad sar Monsinjur Paolo Borġ meta kont kellimtu ftit qabel miet, ġimgħa biss qabel miet, qalli li fil-Knejsta Malta għaw biċċa xogħol waħda biss tiegħu. Qalli u min issa ngħidlek fejn hi. Iżda wara din il-waqfa se naraw xogħlijiet li għamel Karmelo Borġ Pisani nnifsu. Il-biografija ta' Karmelo Borġ Pisani tkompli dalwaqt. Karmelo Borġ Pisani, ġuvni bħal ħafna oħrajn ta' Malta ta' dak iż-żmien. Kellu xi tfajla dan iż-żagħżugħ? Kellu tfajla, imma kien għandu mhux jiġifieri ddikjarat, għandu grazzja magħha ħafna u kien hekka. Probabbilment kien qed jistenna li oppożizzjoni. Naf li il-papa tagħha kien għandu razza taljana, kienu Malta, imma ma niftakar li l-sem tagħha. Jien għad li f'Ruma Borġ Pisani kien sab li mħabba. Veru? Smajt, illi kien qabad ma' waħda, illi mbagħad tilqitu daqsxejn ħażin. U kellu ċerta reaction. U jgħidu li waħda mir-raġunijiet li aċċetta li jmur kienet hekk din biex jneħħi minnu n-nifsu dil-deluzjoni li kellu kbira. Fid-dram Il-Borġ Pisani, l-awtur Anthony Portelli jirrakonta storja simili. Kienet il-każ ta' tfajla li ta' tfajla l-Italja li bdiet titħabbeb ma' Borġ Pisani, tagħtu l-impressjoni li saret ħobbu l-Karmelo Borġ Pisani u kienet propju hi li l-ħajritu biex jiġi f'Malta. L-iskript ukoll li jgħid li eżattament kif Karmelo Borġ Pisani telaq mill-Italja biex jiġi Malta lil ditfajla l-faxxist Italjan qatluha. Dinha ma nafx jekk hija vera jiena, però hija parti mill-iskript li tagħmel ukoll ftit sens, fis-sens li ditfajla naturalment kienet qabel ninsa ngħidlek, kienet ta' dixxendenza Lodija. Kienet imqabda mill-faxxisti biex tħajr il-Karmelo Borġ Pisani u inċidentalment fl-aħħar mill-aħħar saret ħobbu veru, ġifieri, u kienet taf li Karmelo Borġ Pisani kien se jiġi ssagrifikat. Dan Karmenu Vella. Fl-1986 kien intażel biex jaħdem il-parti ta' Karmelo Borġ Pisani fid-dram. Kien jixbu ħafna. Niftakar xi ħadd iħossu ħażin mara illi kienet tiftakru. Kienet l-isla salva darba kellha diffikultajiet waqt li qed tegħreq u ħass ħażin. Jiena niftakar pereżempju li Lina Galja Kumbo, l-ummej tal-li ħafrilha, li kienet ħadmet il-parti ta' ommi fil-play u tiġi taran il-ħabs ġifieri. Li kienet taf sewwa l-Karmelo Borġ Pisani, kienet tafu sew, kienet mill-belt u niftakar għajjena tagħmel il-makeup ġifieri u tibki fuqi u tħajdlik isma' isna qed nara il-Karmelo Borġ Pisani kemm kont inħobb. Il-personaġġ Borġ Pisani daħal fuq l-iżar taċ-ċinema. Il-film Ingliż tal-1953 The Malta Story huwa ispirat minn din l-istorja. Din ix-xena turi lil Karmelo Borġ Pisani mommu. You chose your side, as we have all had to do. Yes, but my side was the right side, the sensible side that would bring peace. Imorru lura Ruma. Mejju 1942. Il-Karmelo Borġ Pisani jitolbuh jieħu sem f'missjoni ta' spjunaġġ fuq Art Twelidu. Iriduh jiġi spjuna Malta. Professur qrib ħafna ta' Borġ Pisani, Carlo Mallija, isir jaf bil-missjoni tiegħu ġurnata biss qabel telaq. Sar jaf, kważi lejliet illi sifer Borġ Pisani, meta marru stess jgħidlu, jiena sejjer se nagħmel hekk hekk u hekk. Qalu tmurx, qalu dak huwa suwiċidju. Il-kelma suwiċidju lil Borġ Pisani twerru.
U għara effettivament marant xie patri u għallu isma ekkwek, dan għankun għetna me suicidju. U dan għallu, insomma, għalija sbalja ħafna, ma nafx minn huma sbalja. Għallu le, għallu kemm anke l-iżgħar possibilità illi salva mhux suicidju. Carmelo Borg Pisani jiddiċiedi li jagħmilha. Se jiġi spjuna f'Malta. Ix-xogħol tiegħu kien illi jara ftit il-moral tan-nies jekk hemm il-darba humiex il-Maltin, jekk humiex ingwerrin, jekk humiex favur Italjan, jekk humiex hekk, kellu ħafna affarijiet, kellu fosthom transmitter, kellu code, tagħhom 200 lira biex jixtri n-nies jekk ikun hemm bżonn, qed tifhem, taħ l-ikel, taħ salt affarijiet. Imma kemm kien adattat Borg Pisani biex iwettaq missjoni bħal din? Dan kellu nuċċali. Skużani t-termine, bit-taljan tajt, kulo di bottiglia, jgħta fliskun, kellu għek, bodili. Insomma, mux mill-istedridi madat biex jgħamil. Bicċa eroizmu bħaldak, għax eroizmu meċ ta' għamil. Al-Manuel Mizzi, lil Borg Pisani, is-sagrifikawħ. It-taljani rridu jagħmlu minnu martri. Veru qatluħ, veru batu ħalqatil, għax rridu għek. Kienet impossibili il-missjoni ta' Carmelo Borg Pisani u kienet inkattib mhux buona fede, immala fede. Għaliex ma jistax ikun. Minu Malti mal-ewwel jara għadin, tista' timmaġina Malti jiġi Malta jdur u m'hemm ħadd li jarfu. Qabel jitlaq għall-missjoni tiegħu, Borg Pisani jikteb speċi ta' testament. U qal u jittama' li rnexxi għal f'din il-messaġġ f'din il-vjaġġ li ser jagħmel biex jeħles lill-Malta qal huwa. Biex jeħles lill-Malta. Imma jekk hemm il-darba, ix-xogħol tiegħu ma nafx kif qal eżatt. Li trid illi jiena ma jnexxilix u nitlef ħajti speċi killes biex ikun preparat anke li għata ħajtu għal din il-missjoni li daħal għaliha. Fil-lejta bejn 17 u 18 ta' Mejju 1942 lanċa Borg Pisani u suldat ieħor Taljan tħalli l-Italja minn Porto Palo fis-Qalija. Destinazzjoni Malta. Italjan mar fil-bajja ta' San Tomas biex jara kif hija jekk kien iċ-ċimassa jew da. U minn inkredibilment, minn kella li kien hemm ħafna anki kanuni u dawn tal-Ingliż u tal-Maltin, niżel dan niżel l-art. Iżda xin Italjan imur lura għall-lanċa isib li din kienet telqet. U meta mar sab li l-lanċa telqet. Reġa' lura fil-bajja ta' San Tomas, da, ma kellux tiro oħra xi jagħmel, ħalli kellu juhu notament ilħa, pero tant kien għajjen li raqat. Żewġ sajjieda, missier u ibem miż-żejtun, jilmħu lis-suldat Taljan rieqet. It-tifel għallu għara minn pa, għaw wieħed rieqet. U l-missier kellu l-furketta u xinija li taqbad il-qarnit bija, unduna li mhux Ingliż u da, għeddu, it-tifel ma rieqet għalli l-Ingliżi, l-Ingliżi ġew arrestawh. U arrestawh imma dak ma ġarru xejn. Dak ġie prisoner ta' gwerra, prisoner of war. Borg Pisani jipprova jidħol Malta minn ras id-dawwara taħt l-irdum ta' ħaddingli. Għażel l-iktar post inaċċessibbli kien ras id-dawwara taħt Dingley Cliffs il-laqas il-krem xur ma jitlama dak il-blat. U qal li marem ma xur mekk l-inqas li kien imasses. Borg Pisani jispiċċa ġuħar taħt l-irdum. Jipprova jitlama ma jirnexxilux. Il-baħar jħodlu kollox. Immaġna, f'dalar qiegħed hemm, f'Mejju l-baħar ikun imqalleb ġeneralment, il-baħar qawwi, reħ qawwi u da, iħabtu miskin, ipprova jitla' waqa' xi rabtej, meta pprova jitla' mal-blat. Qed tifhem, issa jkun kellu l-affarijiet, anke forsi kienu ġo dinger, ma nafx eżatt fil kienu da, ħallu kollox il-baħar. Carmelo Borg Pisani jitlef anke nnuċċali. Carmelo bla nnuċċali kien farfett il-lejl ma kienx jara. Borg Pisani ma jista' jagħmel xejn. Jgħaddi jumejn fil-għar. Mingħajr ikel, mingħajr xorb, mingħajr ħwejjeġ, il-ħin kollu mxarrab bl-ilma baħar. Kull ma kellu qazzitta taħt fuq, kien hemm mxarrab qasr ovvjament, għajjien bil-ġuħ. Fit-tielet ġurnata tqum mal-tempata. It-tielet ġurnata qabet mal-tempata kbira. Kien sa jgħereq ġewwa x'beda jħabbad il-baħar u da beda jgħajjat għall-ajjut. Mara tisma l-ajjat ta' Borg Pisani. Kien waħda qed tiraj il-mod,
Għedur għamix maħtir għemmek daħka emraġil taħd, għalek għem lajjad. U l-Ingliżi batu messaċ l-Kastilja għallu l-om fit-telepost taħt għal-Ingli, insomma, taħt frasid dawara, għallu l-om għem naħsbu għahna xipajlit. Dak il-lejl, lanċa tal-militar Ingliż tmur tiġbru. U da, marru għalih, għalxi nufsi l-esja ta' fil-ħodu. L-Karmelo Borġ Pisani jihduħ l-isptar ta' servizz Ingliżi fl-imtarfa. L-isptar kien fil-bacċa kbira tiegħu tobba Ingliżi. Nistajt li kolla tobba Ingliżi kienu naħseb jien. Nurses Ingliżi. Jieħdu ħsieb il-Baħrin is-suldati li jweġġgħu jimirdu u anke però kien jieħdu ħsieb dawk il-pilots Ġermaniżi u Taljan li jaqgħu Malta jkunu mweġġin pereżempju. Ma dawk kienu jkunu prisoners of war. Iżda fl-isptar tal-imtarfa, f'dak il-lejl hemm xogħol tabib Malti. L-isfortuna riedet illi meta ħadu l-imtarfa. Għalkemm kien sptar tal-Ingliżi tal-militar u ħliftobba u kurunell Ingliżi ma kienx hemm, kien hemm tabib Malti wkoll. Il-kurunell tabib Tommy Warrington, mill-isla bħal Borġ Pisani. Jien Malti di oriġini Ingliża, mill-isla wkoll kienu jafu. Dak il-lejl, it-tabib Warrington kellu jkun frank. Iżda jkollu jidħol għax-xogħol minħabba nuqqas ta' tobba. Ma jafx li l-pazjent li se jara se jimmarkalu ħajtu għal dejjem. U għallu l-isma għadna kem tal-għanna xaħat mil-bahar naħsbu li u pilot, għallu l-u inżel ħataraħ. U nizel, għalli jostens, għalli kien id-dlam, għalli kellu wiċċu motti b'kutra, għalli kxift l-wiċċu, għalli kell il-torċ, xelt l-wiċċu, għallu kifra, kif xelt il-torċ, għaraftu. Għallu inti minn tix Karmelo Borġ Pisani. Għabiz dak, għallu iva, għallu inti minn inti, ma għarfux dak. Għallu na Tommy Warrington. Kienu ġirin l-isla. Ma kienux ħbib, għas-sempliċi raġuni, illi wieħed kien pro-Italian u l-ieħor kien veri pro-British. It-tabib Warrington jikkura u jitma lil Borġ Pisani. Warrington għalli jagħmel dmiri, għalli l-ewwel għalli tajtu għalli kien jidher bil-ġuħ u bil-għaġġ, għalli tajtu tew xi ħaġa x'ikol għandi jkun, sew ħadu fil-kamra tiegħu insomma. Iżda eżatt wara jinforma lill-uffiċjal Ingliżi x'kien ġara. Għalli ma dakin stess bagħtu ċempilt il-commanding officer u għallu għallu smgħu ka wieħed għallu ġabuh. Il-baħar għallu suppost qiegħed l-Italja. Ma li Karmelo Borġ Pisani jiġi ftiegħu, jarrestawh. Kien arrestat u interrogat. Borġ Pisani jinżamm f'dar f'taslima. Ma nżammx fil-ħabs ta' Kordin, imma nżamm fit-triq għar il-lembi taslima. Illum id-dar ma tix tiżisti, il-post huwa f'dawk l-inħawi ta' quddiem fejn kien ix-xaleh. Hemmhekk triq għal il-lembi. U kellu l-pulizija għassa miegħu. Kellum bniedem Ingliża u Kearney Lead li kien inkarigat mill-informazzjoni, kien bniedem ibes ħafna, għafsu għasruħ. Borġ Pisani jikkollabora, ma jaħbi xejn, jgħidilhom kollox. Borġ Pisani qal affarijiet li inkriminawh, inkriminawh bil-kbir. Qalhom kollox. Ried jiżvelalhom ħafna. Mill-informazzjoni segreta li kien jaf. U tom l-ismijiet tal-Maltin kollha li kienu qed jikkoperaw mal-gvern faxxist dak iż-żmien tagħhomlhom bid-dettalji. Fil-qorti Borġ Pisani jgħid li waqt l-interrogazzjoni il-Kurunell Eid kien wegħdu l-għajnuna jekk jitkellem. Il-Kurunell Eid kien wegħdu li jekk tiġi ħażina, jiġifieri li juhu l-pina massima dik tal-mewt kien wedu li jirranġalu xi ħaġa. Matul il-proċess il-Kurunell Eid ma kienx f'Malta u dak li qal Borġ Pisani ma setax jiġi korroborat. Il-Karmelo Borġ Pisani jieħduh il-ħabs ta' Kordin. Jinżamm fl-aktar diviżjoni qrib il-Kamra tal-Forka. Kun m'hemm xi 60 jew 80 pass minn din id-diviżjoni għall-forka. L-aħbar li Malti kien inqabad jispjuna fuq Malta tibda timxi. Ir-raġel tiegħek ġie fuq qalli smajna li qabduh lill-Karmelo. Qalli ma nafx kif, qalli imma smajt li qabduh x'imkien fejn il-baħar. Mary Inglot, tajdilna li mafusin kif kienu bil-gwerra, il-Maltin ta' dak iż-żmien ħadu għatta bla ħabel kontra Borġ Pisani.
كين يعيدو اللي يعملو الدوفير تاعهم وكين هاقو ما بنيدم اللي تعفو أتما تستطحلو دلوك الكلمة هاقو أسل بنيدم ما تفش قلبو شي تكون إذا تحوص دفيت اللي بيستجو دكا بنيدم ورا موتو anke l-lapida ta' fuq il-qabar kienu ċaqalqulu biex ma jsirx talb fuqu. Jingħad u jingħad sewwa illi dik id-daqsxejta mhux lapida, daqsxejta biċċa ġebla li kienu jnaqxu ismu fuqha, kienu tafawha fuq qabar numru wieħed. Biex hekk imur jitlob xi ħadd fuqu it-talb ma jkunx xogħol. Kien hemm dik iċ-ċertu ma nafx naqbad mi bieda. Il-militari Ingliżi kienu jafu bil-Maltin tal-Italja. Kienu jafu b'dawk li kienu qed jistudjaw hemmhekk. L-Ingliżi kienu jafu bi qed il-biċċa tax-xogħol li din l-iskola minn ġo Malta, l-Umberto Uno, kienet qed toffri dawn il-boros ta' studio, allura iktar kienu qed jiġbdu lejn l-Italja żgħażagħ milli jkomplu biex ngħid hekk ħajżommu mal-Ingliżi. Meta Anton Inglot u sħabu ġew lura Malta ma kinux jafdawhom. Alla meta konna naħorġu jienu radju konna d-narajiet. Dejjem xi ħadd jiffollowjana. Dejjem saħat, ukonna ndunajna li aħna peddinati, ħasbu ħazin fih ukoll. Kienet is-sena 1942, is-sena li fiha ħareġ il-film Casablanca b'Humphrey Bogart u Ingrid Bergman fil-partijiet prinċipali. I said I would never leave you. And you never will. But I've got a job to do too. Where I'm going you can't follow. What I've got to do you can't be any part of. Is-sena li matula iċkejkna Anne Frank li tikteb id-djarju tagħha. Id-djarju ta' tifla ludija moħbija mill-illa tal-gwerra, mit-terrur tal-Olokawst. 1942, is-sena tad-diska ta' Bing Crosby White Christmas. I'm dreaming of a white Christmas. Il-milit tal-1942, Carmelo Borg Pisani, ma kien se jaraħqat. 17 ta' Novembru. Carmelo Borg Pisani jibda dejġuri qudiem tliet imħalfin. Meta bdiet il-gwerra, is-sistema tal-ġuri ġiet sospiża. U meta kienet tintalab il-pena tal-mewt, il-każ kien jinstema qudiem ħames imħalfin u daw kienu jagħtu verdett u sentenza. Fil-każ ta' Borg Pisani kienu tliet imħalfin u mhux ħamsa. Iċċarġaw b'ħafna affarijiet, ġew ġew ħalli kien suddittu Ingliż, suddittu Ingliż kien, u daħal fil-forzi Taljani kontra il-gvern l-għadu tagħhom li kienu l-Ingliżi. Iċċarġaw illi kien sfija ġi biex jispjuna fuq ħafna affarijiet. Fuq l-ewwel waħda sabuħħati u kien jeħel xiftitxu. Ma fuq it-tieni u t-telet waħda li kienu serji li kienet tal-ispjonaġġ, il-pjena kienet tal-mod. It-tabib Warrington jixed li Borg Pisani kien dejjem ikkollabora mal-awtoritajiet. Ipprova jtieħ palata billi qal illi jien nista' ngħid li koopera u tani l-informazzjoni kollha li kienet favuru b'miskien, ipprova jtieħ palata daqsxejn. Qed tifhem imma ma swit xejn. Carmelo Borg Pisani jitla jixed. Persuna akkużata jekk trid tixed. Waqt il-proċess tagħha u jekk trid ma tixitx. Għażel li jixed. Carmelo Borg Pisani jinstab ħati ta' tliet kapi takkuża. Jingħata s-sentenza tal-mewt. Dan is-suġġett maġġur hemm nimikan. Kien imqabbad jassest il-Borg Pisani tul il-proċess kollu. Wara s-sentenza, fit-triq għall-ħabs, mikallef ikellem lil ikkundannat. Fit-triq Sorġent Maġur kien qallu jiddispjaċini għall-pjena l-ħadd. Ovvjament ma naħsibx li daqshekk tkellem xi ħaġa, ma kienx f'posta. Carmelo Borg Pisani qallu dak id-destin li ngħix miegħu. U kull ma qallu, qallu m'għandix xi ntieb bħala tifkira, qal l-orloġġ minn idejh Carmelo Borg Pisani u proprju taħel dan. 1986, it-Teatru Manuel, waqt rehearsal ta' dram il-Borg Pisani. Meta spiċċajna l-ewwel qed. Allu li kien hemm xi ħadd trid ikellimni u jiena nżilt fit-Teatru Manuel u intqajt kien hemm qed jistennini Patri Feliċjan Bilokka. Patri Feliċjan Bilokka, il-Patri Franġiskan
li assista lil Carmelo Borg Pisani fl-aħħar momenti ta' ħajtu. X'qallu lill-attur Carmelo Vella? Lura fl-1942, kif ħadu għall-familjari ta' Carmelo Borg Pisani? U x'ġara mill-Malti l-oħra li kienu l-Italja? U llum fejn qegħdin il-fdalijiet ta' Borg Pisani? Inwieġbu dawn id-domandi kollha dalwaqt. Iżda qabel nifqu, Lorenz Mizzi għajdilna x'kien qallu l-Kurnel Warrington. Meta staqsih kien saba diffiċli li jikxef il-Carmelo Borg Pisani. Qedtlu inti ma sebtix diffiċli biex tikxef il-dan ir-raġel li kont taf li kellu sentenza tal-mewt imdendla fuq rasu. Għalli le ma sebtix diffiċli. Għalli jiena dak kien il-ġurament tiegħi rid inkun leali lejn il-ġurament u qal li kieku kien hija kont nagħmel l-istess ħaġa. Il-biografija ta' Carmelo Borg Pisani tkompli dal-waqt. Dawn huma uħut mill-pitturi ta' Carmelo Borg Pisani. Din jisimha l-attesa, l-istennija. L-interpretazzjoni li jiena tagħt hija li din hija l-mara Maltija qed tistenna s-sija li Malta tinfeda titlaq il-ktajjen tal-Ingliżi tmur lura għand l-Italja. Fl-1946, meta l-alleati rebħu l-gwerra, lill-Maltin tal-Italja arrestaw. Meta ġena Malta ġena akkużati ta' conspiracy to overthrow the government, the British government, and high treason. High treason iġib il-sentenza tal-mewt bil-forz. Il-gwerra spiċċat, lil dawn is-batax, ma jagħmlu l-omx bħal ma għamlu lil Carmelo Borg Pisani. Ġabuhom f'erba' ġurijiet differenti, din fuq perjodu ta' xi sena u nofs, però darba bit-tliet imħalfin u bil-ġuri. Bil-ġuri normali. Jilliberawhom kollha. U differenza qedaw. Dadjer quddim tliet imħalfin, waqt li żbatax l-oħra sħabu li ġew wara gwerra, dawk deru quddim il-ġurati. Dan Patri Feliċjan Bilokka, il-patri li għadda l-aħħar momenti ma' Carmelo Borg Pisani. U dana meta rani ma kontx nafu jiena ġifieri, għannaqdem jew u beda jgħid li Carmelo Borg Pisani tippreżentax bħala traditur għax ma kienx traditur, għalli u jiena nafx qed ngħidlek. Ix-xogħlijiet li Borg Pisani kien għamel f'Ruma jinġibu Malta mill-iskultur Giuseppe Galia. Forsi tużżana inċiżjonijiet fuq il-karta, forsi 10-15 il-disin, forsi 10-15 il-pittura. Il-familja ta' Borg Pisani ma tridomx. Bħal dox jissemma eżjed, tant weġġethom din il-ħaġa li hum jitimgħallaq bħal kriminali u din kienet familja kwieta, pulita, edukata, qed tifhem tal-Knisja. Dik jekk jista' jkun rridu jinsewha. Lill-omm u l-missieru ma qalulhomx mill-ewwel kif miet bihom. Lill-omm u l-missieru qalulhom ma hija miet. Miet b'dik bit-tifoide. U l-omm skont ma qalt li din għall-kuġina tagħhom, li t-tibki qatlhom ja ħasra kellu jmut hekk ja ħasra, qalthom kellu funeral sabiħ. Anke fuq l-għaliex kien il-ħabs gidbulhom. Lill-omm qalha ma ġew biex jarak imma qabduh. Oqiet arrestat. Ma qalulux li ġibix jispiħu, ma nxafiħ, li kxie minn da kollu. Iżdaħuħ il-qassis kien jaf. Kien imur iżuru l-ħabs u kien jipprova jħilsu mill-mewt. Kien għamel petizzjoni il-gvernatur, għamel li l-uċara li ma kienx qed jikkontesta il-kundanna, imma li rrid klemenza biex forsi il-kundanna tal-mewt timbidel f'dik ta' omor il-ħabs. Lanqas il-mexxejja tal-Knisja ta' dak iż-żmien ma daħlu għal Borg Pisani. Il-viżjoni tal-Knisja kienet li sakemm iġġustizzjat sa jkun f'paċi m'Alla, sa jkun in-line ma' religjon tiegħu, mal-kuxjenza tiegħu. Il-mewt tiegħu kapitali sa tkun ħaġġibu lilu speċi ħa tagħmilu bridge bej din il-ħajja u l-afterlife, il-ħajja li ġejja wara. Jingħad li fl-aħħar jiem tiegħu Borg Pisani kien rassenjat u paċi miegħu innifsu. Għamel mewta veru aħna ngħidu bil-Malti ta' qaddis. Fis-sens li kien rassenjat jaf li se jmur fid-dinja l-oħra, jaf li ma għamel xejn ħażin fil-fema tiegħu li qed se jmut għall-ideal tiegħu. Għax hu l-ideal tiegħu kien illi l-ideal tiegħu tajjeb u ħażin u jien ma naqbilx ma l-ideal tiegħu kien li jsalva lil Malta mhux li jakkisha. Fiċ-ċella kellu xi karti b'noti li kien ħa waqt il-ġuri. U ħarawhom. Tawħ xi barmil ta' żingu dak iż-żmien.
u taw ħanka dejjem fil-prezenza tal-gwardjani tal-ħabs u taw xi sufarini biex jaħraq dawn il-karti u huma u jinħarqu għal dik kienet il-verità. Fuq il-forka, fl-aħħar momenti, fl-aħħar nifsijiet, Carmelo Bosch Pisani kien tranquilla għall-aħħar. U wieħed mill-gwardjani li jiena kont intervistajt fuqu, illum naturalment mejjet, li kien qalli kull min jitallaq kien jitallaq, qalli kien ikollhom xarbin. Ovvjament bil-biża. Qalli da l-uniku wieħed illa ma kellux dak is-sinjal. Snin wara mewtu, tibda tiġi nixnija. Hemm a school of thought illi l-Ingliżi da mhux veru qatluh li qatlu kien dami għax hemm skola ta' ħsieb illi tajt illi dan għamlulu identità ġdida mal-Australja beda ħajja hemmhekk. Daw l-ajdut qatt ma ġew pruvati. Iżda l-bżalijiet tiegħu ma baqgħux fil-qabar numru tlieta taċ-ċimiterju tal-ħabs fejn indifen. Fis-sebgħinijiet il-loqbra tal-ċimiterju tal-ħabs natfu kollha u l-Adam li kien hemm kien ittieħed f'wieħed mill-ossarji tal-ċimiterju ta' Marija Addolorata. Għal aktar minn darba l-gvern Taljan talab li l-gvern Malti biex jittieħ l-fdalijiet ta' Borġ Pisani. Taljani wara l-gwerra u f'dal-aħħar 25 sena għamlu sforzi kbar biex jitolbu l-gvern Malti ħallieħu jieħdu l-fdalijiet tiegħu ruma. Il-Maltin taw raġunijiet differenti biex ma jilqgħux din it-talba. Ir-raġuni ħafna kienu jġibu li kien każ delikat li hemm il-familjari tiegħu jieħdu spjaċir u ħafna minn dan. Jifira qas kieku jgħidu ma setgħu xi tuha mhux Italjana għanqlu anke fil-Parlament diversi drabi, eh? Il-verità jafuha huma biss. Li hu żgur u li għat-Taljani Carmelo Borġ Pisani u eroj kbir. U ma jqisuh li hu miet għall-Italja u jqisuh bħala eroj kbir. Ħafna Maltin ukoll iqisu lil Carmelo Borġ Pisani bħala eroj. U għadhom ifakkruh sal-ġurnata tal-lum. Il-misteri, il-mistoqsijiet u l-kontroversi madwar Carmelo Borġ Pisani huma destinati li jibqgħu magħna. Kont għallejt ħafna li. Kien traditur jew ma kienx traditur. Kellu jingħata l-forka jew ma kellux jingħata l-forka. Kellhom jaraw tliet imħalfin fil-qrati Maltin jew kellu jgħaddi kors marxin. Kien żbalja li pożizzjoni bħal di u bil-gwerra. Ħaqqew il-mewt jien nara xi hu kien. Mhux suddit u Ingliż, ċittadin Ingliż. Ingliż veru, allura iva. Però suddit u Ingliż le. Kellu l-idejal tiegħu imma mhux biżejjed l-idejal hu, se tkollok is-sens komun u l-merku wkoll. Carmenu preferisċa jiex ġurnata tal-jun mill-li mezzanata naġa. Carmenu għalih Malta ġiet l-ewwel qabel kollox. L-azzjoni kienet ta' min jikkundanna 100% l-azzjoni. Imma l-ideal tal-bidem dak li ġielu jagħmel l-azzjoni li ma nikkundannax.